Il-Banda 12 May ta' ħażebbuċ għaddija bil-provi biex il-ħadd li ġej fil-għaxija tippreżenta l-kunċert tal-festa ta' Santa Ċeċilja mit-Teatru Manoel. Is-Sur Mast direttur Herman Farrugia Franz qal li l-kunċert se jinkludi 5 kompożizzjonijiet ta' kompożituri kbar tas-seklu 19 u 20. Hija l-banda sinfonika Maltija Wind Band u xekk. Il-proprju sem tagħha huwa Wind Band jew Symphonic Band fejn għandek bl-istrumenti tan-nifsu tal-perkussjoni. Naturalment biex jindaqqu ċerta xogħlijiet ikunu jiġu traskrizzjonijiet mill-orkestra l-banda. Il-kunċert se jagħti opportunità lil Carol Aquilina jingħaqad mal-banda fuq il-kitarra klassika għal kunċert sħiħ ikoniku ta' Rodrigo. Herman Farrugia Franz kiteb ukoll kompożizzjoni apposta għal kunċert Harmonies of the World, ibbażata fuq Kepler, matematiku u xjenzat li sab il-moviment tal-pjaneti kif nafuh illum. U Kepler kiteb modes mużikali għal kull pjaneta. Jien qbad dawk il-modes mużikali n-noti li kiteb Kepler fis-1690s mill-Medjuevu u spirajt kompożizzjoni kontemporanja minn fuqhom. Ma kienx faċli għax kien hemm fejn għamel biss 3 noti u inti toħloq kompożizzjoni fuq 3 noti. Din hija t-tieni darba fl-istorja tal-Banda 12 May li settella l-kunċert tal-festa ta' Santa Ċeċilja. L-ewwel darba kien fl-1967 u l-kunċert kien sar fi Pjazza Reġina, il-Belt.